F'istqarrija, d-deputat mexxej Laburista l-Affarijiet tal-Parlament Anġlu Farrugia qal li kien grazzi għall-impenn min-naħa tal-Partit Laburista li l-bdil fil-Kostituzzjoni biex jintlaħaq aħjar lan ta' baġit bilanċat seta' jkun possibbli. Daw wara l-ġrajiet tal-ħamis li għadda fil-Parlament il waslu biex Lorenz Gonzi tilef il-maġġoranza. Id-deputat mexxej Laburista qal li l-Oppożizzjoni Laburista seta' timbarazzat bil-kbir lil Gonzi PN kieku aġixxiet mod ieħor. Madankollu l-Partit Laburista ħass li l-interess ta' pajjiżna jiġi l-ewwel u qabel kollox. Kien għalhekk li f'dan il-mument ta' kriżi politika l-Partit Laburista qed iħares biss lejn l-interess nazzjonali. Anġlu Farrugia saħaq li s-sistema Gonzi PN għandha tirrikonoxxi r-realtà u tmur għal elezzjoni ġenerali biex taqta' l-inċertezza minflok tibqa' granfata mas-siġġu tal-poter. Sa dan it-tant l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti l-MHRA laqat b'sodisfazzjoni qbil fil-Parlament biex jintlaħaq aħjar lan ta' baġit bilanċat. L-MHRA appellat ukoll il-Gvern biex jagħmel passi ieħor bilha li jkollna surplus fil-budget bilha li d-dejn tal-pajjiż li qed joqrob il-5 biljun euro jonqos gradwalment.